Mill-ewwel ta' Ġunju li ġej mistenni jibda Jopera Is-Servizz Tal-Fast Ferry mill-Belt sal-Imġarr u wieħed jista' jasal minn posta ieħor f'anqas minn 3 kwarti. Bħala parti minn dan il-proġett u b'investiment ta' 5 miljun euro se jsiru mollijiet fejn l-operaturi jistgħu jsorġu l-opri tal-baħar. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministri Ian Borg u Clint Camilleri illi fakru li din kienet weda elettorali favur titjib tal-konnettività bejn Malta u l-Għawdxin. Il-Ministru tat-Trasport Ian Borg qal ukoll li dawk kollha li jixtiequ jaħdmu dan is-servizz jistgħu jagħmlu dan mingħajr ebda xkiel sakemm jilħqu l-kriterji tal-port maħruġa minn Transport Malta. Se ninvestu fl-infrastruttura imma se nilliberalizzaw is-suq, se nilliberalizzaw din ir-rotta partikolari. Ħalli niżguraw illi min jixtieq jagħti s-servizz jagħtih, m'hemmx esklusivitajiet, m'hemm ebda preferenza, trasparenza assoluta, fl-istess ħin ikun qed igawdi l-Għawdxin u l-Malti li ħajvjaġġa b'servizz ieħor issa għad-dispożizzjoni tiegħu. Iċ-ċermen u kap eżekuttiv ta' Transport Malta Joseph Buġejja spjega x'inhuma l-kriterji tal-port. Il-ħin li fih irid isir it-traġitt u l-kapaċità tal-ġara tal-passiġġieri. Identifika wkoll fejn huma l-landing u loading places, l-embarkation places, kemm l-Imġarr u kemm il-Belt, u indikazzjoni ta' meta jista' jibda s-servizz. L-awtorità qiegħda tkun strumentali biex tiffaċilita il-min jixtieq jopera f'daw il-kondizzjonijiet jista' japplika u jopera f'dan is-servizz. Issemma wkoll kif il-Gvern u l-Ministeru għat-Trasport qed jaħdmu biex ikun hemm sejħa pubblika u internazzjonali għas-servizz bejn il-Gżejjer illi jinkludi l-ġarr tal-vetturi. Barra minn hekk il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħabbar illi l-Għawdxin kollha li se jagħmlu użu mis-servizz tal-Fast Ferry jistgħu jagħmlu dan bla ħlas u malli jaslu l-Belt jistgħu jużaw il-lift illi jwaslek sal-barrakka ta' fuq bla ħlas. Dan ser iwassal għal aktar kumdità fl-aħħar mill-aħħar dak kollha li jużaw dan is-servizz, però aktar minn hekk ukoll għal dawk l-Għawdxin li jaqsmu ta' kuljum għal diversi raġunijiet fosthom ta' studju, ta' xogħol jew ta' saħħa, u ser ikunu jistgħu jaslu minn post tal ieħor f'inqas minn 45 minuta.